F'Ottubru tal-2003 impjegat fil-MEPA li kien jokkupa l-kariga ta' Principal Technical Officer kien sospiż mix-xogħol tiegħu wara li beda jiffaċċa akkużi kriminali fil-Qorti. Il-każ dwar l-impjegat ilu jiġi mqajjem fil-Parlament mid-deputat Laburista Carmelo Abela għal dawn l-aħħar 3 snin u nofs. Fil-fatt, dwar dan il-każ mill-2008 sal-lum saru sensiela ta' mistoqsijiet parlamentari lill-Prim Ministru. Għal-bidu Lawrence Gonzi kien iwieġeb biss li l-każ ta' dan l-impjegat kienet ikun rivedut. F'Lulju tal-2008 iżda l-Prim Ministru intalab jgħid minn Carmelo Abela kemm kien tħallas f'salarju dan l-impjegat minn kemm kien ilu sospiż. Lawrence Gonzi kien qal biss li t-tweġiba kienet ser tingħata f'seduta parlamentari oħra. Għal 3 snin u nofs sħaħ iżda baqgħet ma ngħatat l-ebda tweġiba mill-Prim Ministru. Kien biss fis-seduta ta' it-Tnejn li Carmelo Abela reġa' qajjem dan il-każ u 300 seduta wara li saritlu l-mistoqsija oriġinali, Lawrence Gonzi wieġeb kemm tħallas f'salarju dan l-impjegat fl-aħħar 8 snin kemm ilu sospiż. Sar magħruf li dan l-impjegat baqa' jirċievi s-salarju sħiħ tiegħu u fil-fatt mill-2003 sal-lum snin li għamilhom kollha sospiż minn xogħlu dahhal 113,000 euro. Fit-tweġiba tiegħu il-Prim Ministru konferma li l-każ għadu qed jinstema' quddiem il-qorti. Lura fl-2007 One News kien żvela li dan l-uffiċjal tal-MEPA li baqa' jitħallas minkejja li kien sospiż fis-snin ta' qabel kien involut fi ħruġ ta' permessi kontroversjali. Fosthom każ li fih dan l-uffiċjal kien ta' permess fil-mellieħa meta skont l-uffiċċju tal-Awditur tal-MEPA ma kellu l-ebda bażi legali li kienet tagħtih is-seta' jagħti l-permess lill-applikant.